Fi stqarrija, il-Ministeru għall-Edukazzjoni iċċara l-fatti kif ġara każ li ġie irrappurtat li seħħ fl-iskola medja tan-Naxxar nhar it-tlieta li għadda. Ġie spjegat li kien hemm argument li żviluppa fi ġlieda bejn żewġ studenti ta' 12-il sena waqt il-break. Il-ġlieda twaffqet b'mod immedjat minn edukaturi li kienu fuq supervizjoni u tfal intbagħtu direttament fl-uffiċċju ta' tmexxija tal-iskola. Waħda mit-tfal daħlet fil-kiċinet u qabdet sikkina mhux bil-punta f'idejha. Imma b'mod immedjat trażnet mill-edukatur li kien fuq supervizjoni. F'din l-istqarrija intqal li tmexxija tal-iskola ħadet azzjoni mill-ewwel. Dakinhar stess, it-tmexxija tal-iskola batet għal ġenituri u minn barra passi dixxiplinarji fil-konfront tal-istudenti, l-istudenti qed jingħataw ukoll l-għajnuna neċessarja fiċ-ċirkostanza mit-tim psikosoċjali tal-kulleġġ. Il-Ministeru qal li l-fatti huma dawn u li kull verżjoni oħra hija totalment skorretta u mkabbra mingħajr ma ġew ivverifikati il-fatti. Dan mhux biss joħloq alarm bla bżonn, imma wkoll jimmina l-ħidma u l-impenn tal-edukaturi fl-iskejjel kollha. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima stqal li l-ebda qatt ta' vjolenza mhu qatt tollerat huwa rringrazzja lill-edukaturi b'tal mod immedjat u effettiv kif ikkontrollaw is-sitwazzjoni f'dan l-inċident. Intqal li l-Ministeru kif dejjem jagħmel anke f'dan il-każ qed jieħu l-miżuri kollha biex jagħti l-appoġġ kollu lill-edukaturi. Il-Ministru Grima talab ukoll it-tmexxija tal-iskola biex tinvestiga l-każ filwaqt li qal li appoġġja l-passi kollha li ttieħdu mill-iskola.